Għal-jum ieħor pajjiżna reġa' reġistra numru għoli ta' każi pożittivi ġodda ta' COVID-19, total ta' 40 każ. Fl-aħħar 24 siegħa kien hemm 18-il persuna oħra illi fiequ minn dan il-virus. B'hekk issa it-total ta' każi attivi jitlaq għal 760 persuna, filwaqt it-total ta' każi pożittivi minn Marzu l-hawn huwa dak ta' 1615, bil-persuni illi fiequ jammontaw għal 846. Il-każi rrappurtati il-ħamis għadhom qed jiġu investigati. Mill-każijiet pożittivi il ħarġu l-erba', 5 huma qraba ta' persuni li huma pożittivi. 6 kellhom kuntatt dirett ma' każijiet pożittivi. 9 persuni ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol. 3 huma relatati mal-cluster ta' Paċeville filwaqt li żewġ każi huma importati. In-numru ta' swabs li saru fl-aħħar 24 siegħa qabeż it-3000. Sa issa din il-ġimgħa diġà kellna rekord ta' 339 każ ġdid ta' persuni li ttestjaw pożittiv għal coronavirus. U fid-daltu dawn in-numri qed ikomplu jiżdiedu l-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-ħamis filgħodu ordnat sija strajk għat-tobba kollha li jaħdmu fis-settur pubbliku. Fis-sqarrija il-mam qalet li t-tobba imxew ma' direttivi li nataw. Id-direttivi applikaw għat-tobba kollha li jaħdmu fis-saħħa pubblika mill-grad ta' Foundation Doctor għal grad ta' konsulent. Dan l-istrajk ta' sija li kien appoġġjat mill professjonisti tal-Public Health Medicine sar bi protesta kontra dak li t-tobba sejħu intħil politiku u mhux xjentifiku minn ministeri oħrajn fil-konfront tas-settur tas-saħħa. Dan hekk kif aktar kmieni din il-ġimgħa il-Gvern għamel U-turn meta l-Ministru tas-Saħħa l-ewwel qal li l-bars u l-każini li ma jservux ikel għandhom jingħalqu, iżda mbagħad 24 siegħa wara biddel il-ħsieb u qal li dawn jistgħu jibqgħu miftuħin sakemm iservu anke sempliċement pakkett krips. Intant pajjiżna sofra daqqa ta' ħarta oħra hekk kif il-Finlandja imponiet restrizzjonijiet fil-konfront ta' Malta. Il-Finlandja waqfet idħul ta' turisti minn pajjiżna u titjiriet se jkunu disponibbli biss għal Finlandiżi li jirritornaw lura lejn pajjiżhom. Dawn il-miżuri se jidħlu fis-seħħ mingħajr it-tnejn li ġej. Diversi pajjiżi Ewropej qed jipprojbixxu titjiriet mhux essenzjali mill-gżira tagħna jew inkella qed tkun imposta kwarantina. Fejn jidħlu cruise liners il-ġimgħa pajjiżna se jara l-wasta tal-ewwel bastiment tal-passiġġieri wara 5 xhur sħaħ li fihom kellna industrija ewlenija għal pajjiżna li kienet kompletament wieqfa. U mifhum li l-passiġġieri abbord dan il-cruise se jkunu jistgħu jinżlu l-art għal eskursjonijiet programmati fi gruppi u mhux waħedhom.